nista' biss nikpi u nirringrazzja l-Alla. Nistieden is-sema kollha biex trottħaj lill-Alla minn flok għax jien m'iniex kapaċi biex nagħmel dan. Jien tant jimmara ħażina. Ara wesistijaj. Il-feraħ ta' dillom għax jom saċerdot. Kemm jifirħu l-ommijiet għax ikollok ibnek tabib, ibnek avukat, ibnek tabib, ibnek imlaħħa fil-politika. Ommijiet ta' saċerdoti mawx dinjità ikbar fuq din l-art li ulietkom ikunu saċerdoti. M'hemmx dinjità. Mhix xi ħaġa li tistħu minna, kunu kburin u ifirħu biha quddiem Alla. U tolbu is-sema tingħaqad magħkom biex tfaħru l-Alla għall-vokazzjoni ta' ulietkom. 10 snin wara kitbet il-bina ma nistax nimmaġina saċerdot illi mhuwiex Ġesu. Iktar u iktar meta dan hu Ġeżwita. Nitlob illi l-bidla tiegħek fi Kristu sseħħ kuljum fiċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa u li l-Qudiesa tgħinek biex inti ssir saċerdot lejl u nara. Aktar tard qaltlu x'nistgħu nagħmlu mingħajr is-salib? Mingħajr is-salib il-ħajja tagħna ma kunux nistgħu ngħixuha. Għaliex hija tgħinna ninaqdu flimkien fis-sagrifiċċju fil-purifikazzjoni u tagħtina l-grazzja. B'dan il-kliem ta' ommu dan is-saċerdot Manuel miet fl-1955 fl-età ta' 66 sena. Ġesu kien qal il-Konċita jiena ħanafdalek martirju differenti. Inti se tbati għan-nuqqasijiet tas-saċerdoti li joħduha kontrija. Int se tesperjenza fik innifsek u toffri dbatija tal-infedeltà u dnub tas-saċerdoti. Konċita mietet b'fama ta' qdusija fl-1937 fl-età ta' 75 sena sal-aħħar punt tal-ħajja tagħha toffri ħajjitha b'sagrifiċċju bidbatija bħala spiritwali tas-saċerdoti għal vokazzjoni ġodda għal qdusija tas-saċerdoti. Jalla din il-mara miż-żewġa tkun ta' aspirazzjoni għal tant u għal tant ommijiet li